Mal-85,000 persuna f'lejliet il-miliet u ma' 93,000 persuna oħra f'lejliet l-ewwel tas-sena użaw is-servizz ta' trasport pubbliku f'Malta u f'Għawdex. Sar dan ma' One News Daniel Grech, id-direttur kummerċjali ta' Malta Public Transport, li fisser kif żmien il-festi kien wieħed ta' sodisfazzjon għall kumpaniji ta' trasport pubbliku. Fl-istess ħin ukoll kellna il-servizz speċjali lejliet l-ewwel tas-sena mill-belt partikolarment fejn kellna 15 rotta speċjali li baqgħu joperaw sa satejn nofs ta' filgħodu u anke hemmhekk rajna li kellna konkurrenza tajba mill-pubbliku li juża dak is-servizz. Minkejja li f'jum il-miliet u fil-jum tal-ewwel tas-sena hemm tendenza li l-passiġġieri li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku jonqsu, din is-sena kien hemm bidla sostanzjali għall-aħjar. Fil-fatt f'dawk il-jumejn kienu ma' 30,000 persuna f'kull ġurnata li jużaw it-trasport pubbliku. U għafisser x'kienu l-fatturi li waslu għal dan is-suċċess. Naħseb li bejn il-kampanji li jkun hemm biex wieħed ma jsuqx jekk ħajxrob, bejn titjib fil-servizz tal-trasport pubbliku u anki il-konvenjenza li wieħed juża trasport pubbliku, naħseb li daw kienu kollha fatturi li għenu biex iħeġġu lill-pubbliku ġenerali biex juża s-servizz. Daniel Grech tkellem dwar il-progress li sar fit trasport pubbliku tul-2015 fejn in-numru ta' passiġġiera żdied, sinjal li l-pubbliku sar aktar konfidenti u sab li s-servizz ta' trasport pubbliku sar aktar konvenjenti. Minn barra 19 il-rotta ġdida u 30 oħra li sar xi tibdil fihom, issa saret estensjoni sabiex il-venda tal-Belt Valletta qiegħda tintuża kollha kemm hi u tilqa' fiha numru ta' rotot ġodda li daħlu li saru aktar frekwenti. Minkejja l-progress li sar, din is-sena wkoll mistennija ġib magħha aktar titjib. Irdu nkomplu naħdmu ovvjament fuq numru ta' proġetti biex inkomplu ntejbu il-servizz ta' trasport pubbliku, partikolarment biex aħna dejjem tibqa' tibni il-fiduċja fis-servizz biex dejjem dak li jkun jibda iħalli l-karozza tiegħu u jibda jaqleb issa għall-servizz ta' trasport pubbliku. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda app li tipprovdi informazzjoni dettaljata fuq is-servizz ta' trasport pubbliku fosthom ir-rotot, il-ħinijiet u anke l-użu tat-tal-linja card.